naħseb li nies għandhom bżonn jitgħallmu naqra iktar jiddialogaw fil-verità. Speċa jekk Nirrispettaw l-opinjoni tal-oħrajn li jekk inti ma taqbilx miegħi, it's okay. It's okay and tell me why you don't. Jekk jiena ma qbilx miegħek, nirrispettak għax inti bniedem u jixraqlek kull xorta ta' rispett, eċetera. Però mhux neċessarjament fis-sens mhux neċessarjament għandi bil-fors nirrispetta l-opinjoni tiegħek u ngħid hija di opinjoni valida daqskemm hi valida tiegħi. Jew ta' Julian valida daqskemm hi valida ta' Adele għax it-tnejn huma bnedmin u t-tnejn għandhom opinjoni. Jekk Julian jew Adele għamlet iktar ħin tixtar dik l-idea u forsi ħarset li għamlet iktar riċerka mela għalija l-opinjoni ta' Adele hija ħafna iktar valida. Issa dik sfortunatament mhux dejjem nistgħu ngħidu li hemm opinjonijiet li huma oġġettivament aħjar jew għar minn ta' ħaddieħor. Case in point tal-fatt li dal-pajjiż għandna relazzjoni vera ħażina ma' dialogu forse naqra ftit dark, imma l-għada li mietet Defni, l-għada li qatlu Defni, il-qatlu l-Defni, it-tifel tiegħi mar l-iskola. L-ewwel ħaġa li qalulu kienet li fuq Defni ma nitkellmux. Mela għada kif ġara l-iktar avveniment xokkanti, importanti, deplorabli fl-istorja reċenti tal-pajjiż u li tfal tagħna qed ngħidulhom. Dikka għak ma jitħattux fuqa, jisu ġrax, kważi xaħġa orwelljana li tajt it-tfalek li tituri kemm maħniex kapaċi nitħattu ma' xurxin mod intelligenti. Tijaj kienu tkellmu niftakar. Kienet episodju ħelwa, jina kienet darba kitbet fuqi, Defni, u il-teacher kienet għalt li t-tifla għamet u għaltilom dik il-mara li mietet kitbet fuq il-mami tijaj, kważi ħassita isa proud, fimt, li da, u niftakar kienu tkellmu. Aħna fl-iskola tagħna fil-Kastana, fimt? And they were ġiri, which is good, in a way. I mean, dik l-iktar ħaġa speċjali nara nieqsa li inti li jista' jkun għandna raġuni tnejn. Mhux għandna raġuni tnejn. Jista' jkun għandna biċċa raġuni tnejn. Li nirrispettaw il-xulxin. Nirrispettaw il-xulxin bħala nies li qed jaħsbu, partikolarment jekk it-tnejn l-ewwel kollha qed nitkellmu pereżempju. Mod. Inti qed għamilt podcast il-Matthew. U jiena qedlek il-views tiegħi totally kontra. Matthew Grek. Il-Matthew Grek. Mod, per eżempju, ġili smajtu jitkellem u ngħid jien ma niflax noqgħod per eżempju għax ma naqbilx miegħu wara volja nirrispettaħ bħala bniedem u hekk imma issa hemm mod li nixtieq li din nitalmuha. Hemm mod għandu jkun kif tiddiskuti ma' xi ħadd li ma taqbel miegħu xejn. Kombinazzjoni bdejt naqra fuqu, mela jien ma naqbel miegħek xejn. U poġġejna bil-qiegħda biex niddiskutu. Sewwa, jiena mhux nibda niġġieled miegħek mill-ewwel imma nistaqsik ngħidlek imminti minn fejn tallimtu dan kif ġejtek. Meta jiena ħanibda nistaqsik dal-mistoqsijiet, inti kif ġejtek, kif kienet it-trobbija tiegħek biex wasalt għal din ir-reliġjon li tant temmen fiha? Jekk jiena nibda nsaqsik da, mingħajr ma rrid il-bniedem ħaj waqqaf ftit dak il-ħajt ta' ġlied milli qedlek leħi jien ma naqbilx miegħek mill-ewwel u ħanajdlek għalfejn. Hemm mod illi naħseb xi darba naqra aktar fuq u ngħidlek fuqu. Illi qed jippruvaw isibu mod ta' kif in-nies jiddialogaw naqra iktar. So it's humanization. It boils down to that. U jien pjuttost familjari ma' dal-proċess. Fis-sens li per eżempju għax-xogħol ukoll qed naħseb. Li jibda biex jiena minni nempatizza. Minti minnek ma' kulħadd. Nempatizza ħafna ommi ma nafx kux għax trobbija jew il-ġeni li tatni ommi, imma hemm ħafna empatija fija u nifhem il-midnep nifmu ħafna l-bniedem li jiżgarra jew li qed ikun xi naqra ignorant nifmu ħafna. U nifhem pereżempju ħafna min-nies li ġajruni fuq il-page ġejja minn
ixu ta' self-esteem, ta' biża li jiena jekk qatt jiena u nisbħali li minn għalihom jifmu ħafna u jafu ħafna affarijiet qatt ikollhom xi xorta ta' seta politika fuqhom jista' jkun li noppressaw ma x'aħna narawhom ċkejkni, hemm dik imbagħad hemm ixu ta' self-esteem li huma jieħdu mill-partit jew mill-grupp tagħhom li jgħidu jekk jiena mmur ngħajjar il-ġon mela l-bqija ta' sħabi ħajaħsbuni cool allura ħajaċċettaw li fih dan il-grupp. So I really understand that it's fucked up and infantile and banal. Però meta jiena għandi tendenza meta jkolli ċans. X'inti fuq il-Facebook għandek l-għażla jew tafas reply jew message. Nafas message ngħidhom isma' bro, tibgħat l-number ħanċempillek. U forsi naf wieħed minn kull 7 jibgħat l-numru. U it-taħdida tkun kompletament differenti, kompletament ġifieri day and night m'għandax taqsam xejn fej da saqsis x'kien eżatt. Per eżempju xi ħadd kien wieħed kitib li kemm għandha żies u dak tirrispondi u tgħidlu nista' nċempillek għax għamilha vera beddura. Sab kif? Xi ħadd li argumenta inti naħseb. Le anke jkun le anke xi ħadd jgħidli pufta bħal missierek pereżempju. Nċempillu biex nsaqsih. Għalfej qed tgħidli hekk għax stupida, ma milli ma kriterju.